F'kitba fuq Times żmien ta' festi ħatem Beppe Fenekadami Kevin Kassar infex f'attakk ieħor fuq il-Prim Ministru Robert Abela. Fl-istess artiklu Kassar semma l-eks dittatur Sirjan Bashar al-Assad lil Prim Ministru Malti Robert Abela u lil Daphne Caruana Galizia. B'Kassar għalli f'Malta hawn il-libertà maħnuqa. Dan meta pajjiżna kien l-ewwel stat membru tal-Unjoni Ewropea li trasponda id-direttiva anti-SLAPP. Fl-istess artiklu semma ir-reġim ta' Bashar al-Assad, reġim deskritt bħala wieħed awtoritarju li kien allegatament jittortura u joqtol lil dawk li kienu jikkritikawh u jitfaħħom il-ħabs. Dawn il-fatti xokkanti ħarġu wara li waqgħad dan ir-reġim fil-bidu ta' dan ix-xahar. F'dan l-artiklu Kevin Kassar qal li l-azzjonijiet tal-Prim Ministru Robert Abela huma kollha ta' disprament. L-eks kandidat nazzjonalista li ma nġabar fl-elezzjoni ġenerali tal-2017 taħt Simon Busuttil mhux l-ewwel darba attakka lill-Prim Ministru u lil dawk li appartjenu mal-Partit Laburista bħal meta qal il-partitarji Laburisti huma l-inqas edukati f'pajjiżna. Ftit tal-ġimgħat ilu ħatem Beppe Fenekadami qabbel il-Prim Ministru Robert Abela mal-mexxej tal-Unjoni Sovjetika Joseph Stalin.